L-istudju li għamlet il-Kummissjoni Ewropea fuq il-kwistjoni tal-enerġija jikkonkludi serje ta' riżultati li għal pajjiżna huma inkwetanti ħafna meta tqis id-direzzjoni li qed tagħti l-Unjoni Ewropea lill-istati membri tagħha. Malta hija l-aktar pajjiż fl-Unjoni Ewropea li jiddependi mill-importazzjoni tal-enerġija. Fil-fatt f'Malta l-kuntrarju ta' pajjiżi oħra fl-Unjoni Ewropea, il-ġenerazzjoni tal-enerġija tiddependi esklusivament miż-żejt. L-istess il-konsum tal-enerġija. Għal kuntrarju 20% biss tal-konsum tal-enerġija fl-Estonja jiddependi biż-żejt, pajjiż li bħal Malta ddaħal fl-Unjoni Ewropea fis-sena 2004. Ħafna pajjiżi fl-Unjoni Ewropea jiġġeneraw l-enerġija tagħhom permezz tal-gass. Il-Lussemburgu, l-Olanda, l-Irlanda u l-ġara l-Italja jipproduċu aktar minn 50% tal-elettriku tagħhom permezz tal-gass. Dan huwa r-roadmap li qed tagħti l-Unjoni Ewropea għas-sena 2050. F'dan ir-roadmap il-Kummissjoni Ewropea qalet li l-gass huwa importanti ħafna biex jonqsu l-emissjonijiet fl-arja. Power stations li jaħdmu bil-gass jagħmlu sens ekonomiku għaliex iħammġu anqas u jħallu aktar dħul. Din hija triq il quddiem għas-sena 2050 li jeħtieġ li jieħdu l-pajjiżi membri, qalet il-Kummissjoni Ewropea. Xi ħaġa li l-Gvern Malti m'għamilx meta ftit ta' żmien ilu ffirma kuntratt mal-BWSC u aċċetta wara li biddel il-liġi li jħaddem power station li taħdem bil-heavy fuel oil, żejt li jniġġes aktar u jiswa aktar.